Għaddew biss xarejn mill-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali, iżda fil-belt is-sitwazzjoni diġà qed teskala sew. Diversi residenti jgħidu li din il-maġġoranza laburista mhix se taħdem. U l-qija komplet tisħon fl-aħħar sigħat wara li l-kunsillier laburista Alfred Zammit reġa' infex fuq il-midja soċjali jattakka lill-amministrazzjoni tal-Kunsill Laburista. Dan minħabba li ħallit ismu nieqes mill-lista ta' kunsillieri eletti fl-aħħar elezzjoni. Fuq Facebook Zammit qal li jismu r-ritratt tiegħu tħalla barra fil-ment minkejja li ġie elett mill-poplu tal-Belt Valletta. Hawn min jaħseb li jista' jagħmel li jrid jikkalpesta kull dritt demokratiku, sostna l-eks sindku laburista li spiċċa vittma tal-Magna ta' Kastilja biex fl-aħħar elezzjoni ġie elett Olaf McCabe bħala sindku. Dan kollu seħħ fl-istess ġimgħa li fiha sar magħruf li wara 24 sena bil-programm Kalamita Alfred Zammit issa telaq mis-Super One. Din l-aħbar kienet ilha żmien iddur fiċriki tan-nies li huma involuti f'dan is-settur, iżda issa huwa konfermati li Zammit ħa deċiżjoni finali tant li l-programm tiegħu se jibda jsir fuq stazzjon ieħor. L-eks sindku tal-Belt insista li fis-Super One kien hemm nies li ma kinux kuntenti bih, dan mingħajr ma semma ismijiet.